Il-Partit Nazzjonista se jkun qed jagħmel l-kampanja elettorali permezz ta' Masrelli li se ssir nhar il-ħamis li ġej fil-Pjazza tas-Siġiewi. Din l-attività se tkun qed issir lejlet festa pubblika, attività li tibda fis-7 ta' filgħaxija u se tilħaq l-qofol tagħha bid-diskors min-naħa tal-Kamp tal-Partit Nazzjonista Bernard Grech. Is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonista Michael Piccinino tkellem ma' Net News dwar it-tħejjiet li għaddejjin għal din l-attività u l-importanza li n-nies ikunu parti minn din iċ-ċelebrazzjoni unika li tagħlaq kampanja pożittiva li kellu l-Partit Nazzjonista fl-aħħar 6 ġimgħat. Il-Partit Nazzjonista l-ħamis li ġej ħajkun jagħti jorganizza massveli attività tal-massa biex nagħlqu l-kampanja l-koll flimkien ġewwa l-Pjazza tas-Siġiewi. Attività li ħajkollha spettaklu ħajkun hemm ukoll diskorsi min-naħa tal-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola u tal-Kap tal-Partit Bernard Grech u nistidinkom allura biex tingħaqdu magħna ħalli l-koll flimkien nagħlqu din il-kampanja f'attività kbira u nhar is-Sibt li ġej toħorġu tivvutaw il-kandidati kollha li tixtiequ jirrappreżentawkom fil-Parlament Ewropew u fil-Kunsill Lokali. Il-Partit Nazzjonista ilu mill-bidu tal-kampanja elettorali viċin in-nies permezz ta' attivitajiet varji f'diversi lokalitajiet. Kif inhi tradizzjoni l-ġimgħa hija ġurnata li matula ma jixxandrux messaġġi politiċi. Imbagħad is-Sibt issir il-votazzjoni f'żewġ elezzjonijiet importanti tal-Kunsilli Lokali u tal-Parlament Ewropew. Bil-Partit Nazzjonista qed joffri għażla ta' kandidati ġodda u oħrajn b'esperjenza kbira li kapaċi jaħdmu favur pajjiżna kemm fuq livell lokali u anke dak Ewropew.